Merħba lil dawk kollha li qed isegwuna, jiena Luke Gallia u nilqakom għal poddata Marka Paġna. Marka Paġna huwa serja ta' poddati li fihom ħankunu qed nitkellmu ma' numru ta' kittieba u nsiru nafuhom aħjar permezz ta' dak li jħobbu jaqraw. Marka Paġna huwa produzzjoni mtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb flimkien ma' Malta Today. Illum għandna lil Glenn Kalleja. Publikatur, kittib, poeta, nżammu l-lista twila. Legatur. Glenn, kif aħna? Tajb ħafna laqieta, Wala għadin fl-air conditioning. Insomma, jiena vera ħerqan biex nitkellem miegħek Tantiku. Glenn għax jiena il-insegwi x-xogħol tiegħek f'numru ta' qosma differenti li inti taħdem fihom. Imma qabel ma nitkellmu fuq dawk l-affarijiet nixtieq nitkellem fuq il-ktieb li inti għażilt, ktieb li kien kompletament ġdid għalija, għajdina x'għażilt. Jien għażilt Molint ta' Kaldum Merċija li mhuwiex ktieb ġdid, għandu 20 sena ormai. Imma nista' nifhem għaliex tgħid ktieb ġdid għaliex meta ħareġ kien hemm id-deċiżjoni li aħna nqasmu l-kodba direttament lin-nies li nafu, lil minnu direttament interessat u essenzjalment il-ktieb ma jiġix ikkomodifikat daqstant. Għalfejn ħadtu d-deċiżjoni? 20 sena ilu diffiċli, il-memorja tiegħi mhix tajba daqshekk. U naħseb id-deċiżjoni kienet sempliċement biex ma jkunx hemm komodifikazzjoni ta' xi ħaġa li in any case m'hemmx suq għaliha. Naħseb kien hemm hija forma ta' reżistenza għas-suq jew għall-konsumerizmu xi ħaġa kienet għandi nifhem. Politika mela l-ħaġa, in a way. Mhux kollox politiku. Kollox politiku. Sa fejn naf jien mir-riċerka li għamilt, Glenn, inti kont parti mill-moħħ wara il-pubblikazzjoni ta' dan li. Ma kontx il-moħħ, dak iż-żmien konna erba' ġuventur daqsxejn bla moħħ. X'aktarx bla moħħ. U lele kien hemm konna dejjem naqsmu dax-xogħol bejnietna, daqqa niddiskutu x-xogħol ta' xi ħadd, daqqa ieħor kultant nagħmlu speċ ta' workshops informali. U kien hemm deċiżjoni li la qegħdin nikdbu b'xi mod se nippubblikaw ix-xogħlijiet tagħna. Allura naqbdu nażlu isem u nsejħulu Pubblikaturi Hawl u bdejna nippubblikaw ix-xogħol tagħna stess ta' xulxin. Bl-ebda mod ma tista' tgħid li jiena kont b'xi mod il-moħħ wara dal-ktieb, bl-ebda mod. L-unika ħaġa li kont involut fiha f'dal-ktieb huwa fil-feedback. Ġifieri x'aktarx dan għalija kien ktieb formattiv ħafna kemm minħabba l-kontenut tiegħu. Imma kif ukoll minħabba d-diskussjonijiet twal u intensi li kellna dwar da xogħol, dwar ix-xogħol tiegħi, eċetera, eċetera. Dejjem kien ikun hemm dal-iskambju, għad kun hemm ma' Kaldon għad hemm dal-iskambju għaddej, kien kollu fuq ix-xogħlijiet tagħna stess. Taqranna poeżija? Mela le, bil-qalb kollha. Mela Molint huwa essenzjalment maqsum fi 3 taqsimiet li it-taqsimiet ma jfissirx li bejn waħda u oħra hemm xi bidla radikali. Bl-ebda mod, konċettwalment, stilistikament jibqa' jsegwi kullum kien. Ġifieri minn paġna l-oħra tista' tibqa' dej mingħajr ma tieqaf. Mhumiex poeżiji osra, mhumiex poeżiji twal huma siltiet li jsegwu minn xulxin. Ħanaqra minn paġna 37 għal-issa. Fuq xulxin m'hemmx bwiet fiex naħsbu dak li rajna. Sħanerġa' nibda. Fuq xulxin m'hemmx bwiet fiex naħżnu dak li rajna. Meta jdoq il-bieb, il-qattus biss jitqalleb fil-qoffa. Meta nerġa' nċempel tkun se titlaq minn idejk. Fli tirċievi titħażżem. Turih lil ommok jew taqilbu rasu l-isfel. Iż-żebbeġ kollu f'perli li ma batlekx. Li telaq. Irrekuperabilment tiegħek isem u data. Ir-relazzjoni hija katina. Iċċekkċek kważi daqs borża flus. Nivvintalek il-kliem u nitħaq wara darek. Meta taħfirli, sidrek kun niexef. Żewġ bozzot maqtuwa f'kaxxi tal-kartun. Nistaħbew f'tik mixna. Aħna.
kokka ħdejk. Tpoġġili l-istejjer quddiem ħalqi f'kuċċarini żgħar tal-kafè. Xi zokkra law u lem madwar il-kikra. Raġġiera dajfa. Tieni silta li nixtieq naqra hija mill-aħħar taqsima li hija l-iktar taqsima ħanejdu hekk fejn it-test huwa żviluppat fi proża kważi. Ma tidirx. Nfittex bit-tama li nsejt xi ħaġa warajk. Xi karta li ma batx, xi krem għal xuftejk, xi nebħa ta' kelba meta niftħu l-bib, xi mustardina f'qiegħ xi but, jew xi xara maqbuta max-xalpa jew mal-beritt tal-kannella. Fuq il-komodina temm ix-xemat fuq il-plattin il-bluni u l-kaxxa tal-lentijiet. U ż-żewġ arloġġi wiċċhom l-isfel. Fl-arja tal-kamra jitqalbu l-ġranet tal-bieraħ u llum u nitħawwat. Il-vojt għadu mbulmat. Dak li telaq għadu hawn. Kull ma nbidel għadu jintaraf sal-inqas tnejjida u qed nistenna l-qampina ċempel biex niftaħ u tidħol turini fejn int. Nistenna żifna Ċiniża pass inigges fuq is-silġ b'warajk strixxi twal bojod f'binarji maqda u r-riħ ta' metolejna fuq it-torri u mxejna fuq il-ħġieġ. Nistenna tok ta' tkaken tarġa msamra l-darba 2 u l-injam tal-bib jixxarra bl-istennija ta' ġismek warajh. Kompli. Xi jfissru għalik dawn il-poeżiji, Glenn, jew din il-ġabra ta' poeżiji? Molin talija kien, kif qedlek qabel, x'aktarx proċess iktar mill-iktib, proċess formattiv ħafna fid-diskussjoni li kien ikenna hekk. Molint li wieħed mill-bibien li fetaħ li għalija kien li l-konsistenza inkredibbli li għandu. X'da qed ngħidu 20 sen ilu Kaldon kienet għandu fil-bidu tal-20ijiet tiegħu. Imma stilistikament mirqum mod inkredibbli, konsistenza ġifieri m'hemmx mument wieħed fejn jitlef l-atmosfera tiegħu. U atmosferiku ħafna u intimu ħafna u domestiku ħafna. U billi jaqbad dan it-tip ta' lingwaġġ l-intimu domestiku għaddej minn dak li qed jiġri fid-dar, dak li qed jiġri barra, imma dak li qed jiġri fil-ġewwien tal-persuni involuti, ħafna drabi huma tnejn biss. Joħloq dal-lingwaġġ ta' intimità li minnu tista' tislet ġbijat totalment universali. ċuħi tgħidli kif jista' jkun mill-intimu tislet l-universali? Ovvja li jista' jkun, għax dak li aħna maħniex weħedna iżolati. U għalija kienet ċaktarx dil-konsistenza stilistika l-iktar li kont insib rezonanza magħha. Mhux neċessarjament iġbijat, jiena u Kaldon stilistikament kompletament differenti, jiena u Kaldon karatteri totalment differenti. Imma dil-konsistenza stilistika, il-mod biex jekk irridu nsejħula hekk id-drammaturġija ta' Kaldon, id-drammaturġija ta' kif jibni xogħlu wara l-ieħor, insib rezonanza kbira magħha u x'aktar x'tallimt ħafna minn għandu fuq dan livell. Dak li tfisser għalija, mhux tfisser xi poeżija partikolari, qed tifhem ma nsibx. Jiena vera biex inkompli ma dak li qed tajt, daw iż-żewġ siltiet li qrajt vera għandhom rezonanza għax meta taqrom jew meta tismagħhom jinqraw ifakruk f'esperjenzi li inti ġarrabt jew li ħaġġarrab jew li għaddejt minnhom. U naħseb dak huwa l-att universali ta' din il-poeżija. Xiftit jew isqiju. Jiġifieri id-domestika, l-idea tad-domestiċità naħseb hija importanti ħafna fil-ħajja tagħna u naħseb poeżija li tindirizza dal-qasam
Jiena li personali toġobni ħafna hemm dak il-livell ta' personal. Mhux biss id-domestiċità, anke l-livell qawwi ta' kwotidjanità. Tifhem x'imkien jitkellem dwar l-ekisi fuq il-bankina. Kollha rajnihom dawn l-affarijiet. Dawn huma ġbijat tal-ħajja ta' kuljum, iktar kwotidjani minn hekk. It-sokkor madwar l-4 frakki sokkor madwar il-plattina. Kollha kellna. Ġifieri, f'dawk l-osservazzjonijiet insibu fejn iltaqgħu jiena u inti u dak u l-ieħor u l-oħra. Tifhem? Ekku, u naħseb din hija ħaġa importanti, iżin ma nafx hekk tħoss li din hija ħaġa importanti fil-poeżija, l-rwol tal-arrej fil-poeżija. Tħoss li x'taħseb li għandha qed ixxenger rasek, jiġifieri naf li għaddin hija. Ma nafx qed tistaqsi, meta tgħid ir-rwol tal-arrej x'inhuwa, x'jiġifieri? Ir-rwol tal-arrej fil-poeżija. Inti għalik xi jfisser? Jiena pereżempju fis-sens taħseb li meta l-poeta jikteb il-poeżiji tiegħu taħseb li għandu jżomm f'moħħu min qed jaqra l-poeżiji jew le? Le, assolutament le. Le. Ara, kif nara jiena, il-proċess ta' kitba huwa proċess ta' kitba huwa prattika personali. U minn dallat biex ngħidu hekk, il-fatt li l-poeżija ma tinqarax. Xif ma tinqarax fis-sens m'hemmx suq għalija. Ittina l-lussu l-libertà li ma nikkonfondux wis dwar min se jaqra u min mhux ħajaqra. Għax importanti jekk hemm mitruħ li forsi jaqraw din. Mela allura nista' niffoka fuq kif ħanaħdem ma' jiena, fuq il-proċessi tiegħi. U l-proċess, jekk huwa maħdum b'ċerta intenzjoni, jista' jkun rivelatorju ħafna. Rivelatorju fis-sens ta' itik ċerta libertajiet li tiskopri ħsibijiet, jekk tiskopri dimensjonijiet ġodda ta' sitwazzjoni li forsi kien minn għalik li taf. Dwarek innifsek, eccetera. Il-qarrej huwa importanti jew jidħol fiha meta qed jaqra l-ħadd ieħor. Meta għandu responsabilità lejn ħadd ieħor. U hemmhekk mhux qed nitkellem fuq l-interpretazzjoni tagħha. Dik importanti li wieħed ma jieħux żball kif għamilti. Hija importanti. Meta għandek udjenza taqrala bl-aħjar mod possibbli. Imma dak il-qari se jinfluwenza il-kidba li diġà hemm? Le. Assolutament le. F'dak is-sens jiena nara bħala triq waħda. Il-kidba ħarġet u ħarġet. M'hemmx treġġieħ lura sakemm ma toqgħodx teditja mbagħad f'edizzjonijiet oħra. Dak diskors ieħor. Imma la darba ħarġet il-kidba ħarġet. Toġobni dil-frażi, la darba ħarġet il-kidba ħarġet. Fija ħafna. Bħal ma qal Kallon hawnhekk irrekuperabbli. Speċi tal-labat ta' di litra jew irrekuperabbli. La ħarġet. Ħarġet. Glenn, ejja nitkellmu ftit dwar il-ktieb bħala oġġett. Jiena għamilt taqxin ta' riċerka fuqek kif ġatlek biex ma tħux tajja waqt din il-mistoqsija u tela li ħafna naħseb bionota li ktibt inti forsi użajt f'xi websites. Xi kundanna. The book as an object. Jiena traduċejt għal-ktieb bħala oġġett. Femni x'inhu l-ħsieb. Le, jiena femni. Il-ktieb li mhux oġġett. Ma jeżistix. Le, ma jeżistix fil-fatt. Fis-sens il-ktieb huwa xi ħaġa tanġibbli. Ma ovvjament qed ngħidlek hekk. Provokazzjoni. Il-ktieb jeżisti bħala xi ħaġa tanġibbli. Allura huwa oġġett. Imma ħafna drabi ninsew li ktieb oġġett. Tantu hekk li ssib kittieba ssib poet jgħidulek qed nikteb ktieb. Kif qed tikteb ktieb? Qed tikteb test, tikteb sensiela ta' poeżija, qed tikteb romanz, novella. Intix tikteb ktieb. Il-ktieb xi ħadd ħajamlu, il-ktieb isir. Oġġett, huwa xi ħaġa tanġibbli, materjali. U dan huwa ftit diskors pedantiku sa ċerta punt, imma huwa interessanti għalija huwa interessanti
Għax iġor miegħu diskors politiku. Aħna għandna ċivilizzazzjoni bbażata fuq żewġ kodba, diskors morali, il-Bibja, eccetera, u il-ktib tal-liġi, il-kodiċi morali. Li jiggovernaw ħajitna kollha essenzjalment, kulturalment, eccetera. Allora, meta toftoq dan l-oġġett fiżiku, simbolu ta' poter, maskili, eccetera, eccetera, tibda tidħol f'territorji interessanti. U dak kien id-daħla tiegħi fid-dinja tal-legatorija, x'jagħmel ktieb u x'jagħmel ktieb kif nagħmlu ktieb, fl-aħħar spiċċajt nagħmel kodba, eccetera. U notebooks vera sbieħ ukoll. Għajdinna naqra dwar dan il-proċess tal-li tibni ktieb. Bħala il-prattika tiegħi eklettika ħafna. Ġifieri mill-kitba l-editjar għal li nagħmel kodba, imma li jaqgħadhom kollha flimkien dawn. Anke meta mmexxi proġetti kulturali, eċċetera, li jaqgħad kollox flimkien. Meta jiena stess infittex identità li hija nnifsi, jiena nagħmel dawn l-affarijiet kollha kif nista' nkun nofs diċenti f'waħda minnhom għall-inqas. U naħfer li l-nifsi biex ngħidu hekk, meta ngħid, okay, ir-red line bejniethom, dak li jaqgħadhom huwa li f'kull proċess inti qed torkestra ġbijat. Orkestra ġbijat fil-kidba, orkestra ġbijat fil-editjar, ħafna, orkestra ġbijat meta qed tibni ktieb fiżiku. Ġbijat ta' ktieb fiżiku huma l-għażla tal-karta kif jinħass meta qed taraħ, meta qed tmissu, meta qed tiftħu tqalbu, eċċetera. Kif tinqara jew kif tidher dak li hemm stampat fih, jekk hemm xi ħaġa stampat fih. Dak huma koll esperjenzi, int qed torkestra esperjenza għal dak li jkun. Għal xaħad barra l-lem. Jew għalik innifsek. Kif edna qabel. Tifhem? Il-proċess li qed nażel jiena f'ħajti huwa il-proċess tradizzjonali, ġifi nagħmlu prattikament kollox bl-idejn. Nużaw ovvjament pressa li wkoll hija manwali, nużaw giljottina li wkoll hija manwali. Imma l-proċess kollu huwa bl-idejn, ġifi tibda minn folja kbira, titwija, taqta, tiġik tajba, tiġik ħażina, terġa' taqta, tħid, tittaqqab, eċċetera tinkolla u dan kollu. Huwa proċess formattiv ħafna ili kważi 8 snin issa nagħmel il-kodba bl-idejn. Huwa negozju żgħir, naħseb hawn vojt fis-suq, naħseb hawn vojt serju fis-suq fejn jidħlu kodba ta' kwalità, speċjalment dawk maħduma bl-idejn. Naħseb ħafna minna l-unika ktib li dejn laqatraw u xi teżi legata b'10 jibsa materjali dubjuża ħafna. Li issa ħafna mill-isma ħafna meta żied madhom xi. Ma nafx minix intax. Jagħmlu sottomissjoni online. Jalla l-ġej. Imma le, hemm vojt, u hija ħasra li hemm dak it-tip ta' vojt. Tgħid li trid il-kompetizzjoni, iva trid il-kompetizzjoni għax essenzjalment kif nagħmel kodbajin u tagħmilhom inti ħajkunu differenti minn dak u tal-ieħor. U allura l-esperjenzi tista' tini inti bil-kodba li tagħmel inti jkunu differenti minn dawk li inti kiena. U skambju simili għal tal-poeżija jew tal-kwalunkwe prodott letterarju kulturali ieħor. Fil-fatt jekk niftakar sew, ktib ta' Nadja Mifsud, le? Kontu għamiltu hintom, għamiltu inti. Iva, Varjazzjonijiet ta' skit. Varjazzjonijiet ta' skit li huwa pubblikazzjoni ta' Ede Books, li nsemmilhom minn hawnhekk. Huwa xogħol letterarju ta' Nadja Mifsud. L-imbagħad iddiżinjajna u ħloqna l-ktieb jiena flimkien ma' diżinjatur Marco Xerri, mbagħad jiena għamilt il-ktieb hardbacks, 10 jibsa, bil-ħijata tidher, eccetera, eccetera. U l-ktib vera sabiħ. Vizualment. Iva, vizualment sabiħ. U l-ħoss, il-fil tal-karta vera. Dik hija karta totalment naturali, ġifieri tara li hija poruża ħafna. Ovvjament mhix fraġli, ġifieri xorta karta b'saħħitha ħafna. Sabiħ, kontent bih jiena. Glenn, x'għandek aktar pjanat għal Wis affarijiet.
Tista' tgħidilna ftit fuqhom jew Mela, ma mela, mela. tistax? Ovvjament, għax ma nistax, ma għandi xi Naf, segreti. Forsi għandek xi non-disclaimer jew xi ħaġa. Le. Mela, hemm diversi proġetti u ideja tal-proġetti ġodda fejn jidħlu pubblikazzjoni fil-ġimgħat jiġu, fil-ġimgħat li ġejjin hemm żewġ proġetti differenti ħafna minn xulxin. Hemm tlieta, nsemmi tlieta. Wieħed se jkollna ktieb jiena u Klera Zoppardi għall-udjenzi żgħar. Dak ħajġi x'aktar f'Ottubru. Imbagħad hemm ktieb ieħor ta' Kaldu Merċieqa. Dak huwa ġabra ġdida ta' poeżija wara ftit snin mhux ħażin. Entużjast immens għalih ukoll ovvjament. Imbagħad lejn l-aħħar ta' Novembru jew iktar tard fis-sena qed nittama li nniedu l-ewwel ktieb l-ewwel romanz ta' Ryan Falzon. Ħafna minna nafuh fil-qasam tal-arti viżiva, ma fil-verità Ryan ilu jikteb ċerta serjetà u dedikazzjoni. Ġifieri, hemmhekk għandna 3 proġetti stilistikament differenti, udjenzi totalment differenti. U żmien eċitanti għalija. U daw kollha taħt il-kapell ta' Kodba Kalli. Ta' Kodba Kalli, Jiġifieri dawn huma kodba li inti ħatamel. Mhux ħanagħmelhom bidejja kollha. Le, mhux kollha bidejja. Le. Għax imbagħad hemmhekk qed nagħmel differenza ftit. Hemm xi ftit minnhom li ħatamilhom bidejk jew? Minn dawn le. Għaliex dawn jiena qed nissepara bejn il-pubblikazzjoni, unżomma strettament pubblikazzjoni u x-xogħol ta' kodba b'idejn, dawk huma ġeneri differenti. Per eżempju, il-proċess ta' Ryan, per eżempju, semmejtina li Ryan ħajħoroġ romanz. Kif beda il-proċess? Kif bdejtu diskussjonijiet ta' Ma Ryan ġi mill-ewwel manuskritt. Ġi manuskritt maħmuġ, u bdejna niddiskutu biex neditjaw, eċċetera. Ma Claire kienet differenti għaliex ma Claire qed nikdbu flimkien. Ma Claire ilu 3 snin għaddejjin tikteb biċċajin. Allura kien hemm dal-iskambju hekk. Kaldon beda qafas ta' ftit xogħlijiet u bad f'diskussjoni nżidu naqsu bħalissa wasalna fil-proċess ta' l-aħħar editjar fejn ħarsu lejn kelma ġifieri qegħdin fl-aħħar. Aħjar, mela għandna ġabru oħra ta' poeżiji li nistgħu naqraw u niddiskutu darba oħra. Bil-qalb kollha. Kif inhu taħdem u mhux taħdem għax taħdem ma' nies fi ili imma li tikteb ma' ħadd ieħor tgħid li tikteb ma' Claire. Għax ovvjament dawk żewġ stili differenti, le żewġ perspettivi differenti. Skont ma qed taħdem. Iktar mill-li differenzi stilistiċi huma differenzi ta' approach u proċess. Nies differenti, per eżempju, jiena u Claire, norganizzaw ħajjitna differenti. Allura l-momenti li nikdbu il-tul ta' dak li nikdbu kemm infittxu li jkun mirqum jew lej huwa totalment differenti. Huwa sfida ma' sfida interessanti. U inti taf li mill-bidunet li aħna qed nikdbu flimkien biex nikbru flimkien, nisfidaw il-xulxin, niddakru minn xulxin. Jiena qatt ma ktib ta' tfal, per eżempju, Claire xebet tikteb ta' tfal. Qed tifhem? Allura għandna sfidi differenti ma' xulxin. Iva. Jiena ma nafx ma da jinsta ma ktib eċitanti ktib. Jiena nħobbhom il-kodba ta' tfal kif naħseb ġaċ ngħid f'podcasts qabel nħobb naqrom, jiġifieri naħseb dan. Mhux biss tfal. Qatt ma jkunu kodba tfal. Qatt ma jkunu bħal films ta' tfal, ma jkunux ta' tfal. Dejjem mumkin hemm xi ħaġa warahom. Glen, qed taqra xi ħaġa oħra bħalissa interessanti jew impenjat ħafna affarijiet. Bħalissa qiegħed naqra qed niġġieled iktar milli naqra għal xi raba darba ma' Vineland ta' Pynchon li insibu seduttiv naħseb
mod ftit distruttiv għalija xi kissirni, unreadable għalija. U violent mhux wieħed mill-iktar diffiċli n-nikis. Imma tant insibu stimulanti, dik l-sfida, dik id-diffikultà li inti taf li ħatibda minn paġna x'aktar xaġa għadha terġa' taqrax, mhux ħatasal imkien u da. Insiba stimulanti immens. Kittib tajjeb huwa dak li tik flow faċli, ma naħsibx jiena. Xaħat li jixprunak u jġalek tgħid naħseb iktar. Qed nifhem x'inti tajt, però naħseb jiena ma nafx jiġu momenti fejn jiena ngħid għalija bħala arrej jiġu momenti fejn ikolli bżonn naqra xi ħaġa mingħajr ma titkisser. Ma nitkisser. Assolutament. Inkella jekk titkisser nibda nifrustra ruħi x'isni wad nasal imkien. Fil-fatt għalhekk inħobb naqra ħafna l-poeżija jiena il-poeżija taqra llum, mbagħad terġa' taqra għada, u terġa' taqra l-jum ta' wara u dejjem tħol jew dejjem ħatajt mela kellha dil-kelma fiha jew hemm dik it-tema fiha jew ma nafx kien hemm dil-ġbija whatever. Jiġifieri għalhekk kienu poeżija nħobb nirrikorreli ara ktieb inħoss li huwa wisq ibes mhux dina romanz mhux daqshekk flessibbli nħossu xi kultant. Għallu li ovvjament tista' terġa' tmur lura, ma nafx poeżija jisa fiċ-ċokon tagħha jew insomma fit-tul tagħha whatever hemm. Però mhux il-ġeneru li jiddetta mhux il-ġeneru jiddetta il-poetika ta' kif jikkostruixxi. Laqgħa xejn. Glenn, nirringrazzjak tal-li kont magħna llum. Piaċir, assolutament. Grazzi lilkom tal-li segwejtuna. Kemm infakkarkom li l-episodju jixxandar kull nhar ta' tlieta fis-6 fuq YouTube, il-paġna Facebook tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u Malta Today u Polaudio ssibuh fuq Spotify u Apple Podcast. Infakkarkom fil-Festival Nazzjonali tal-Ktieb mit-23 ta' Novembru sa' 27 ta' Novembru l-MFCC. Grazzi u narawkom ġimgħa d-dieħla.